porċellana fin, b'kostumi strambi u imqarbin, b'xar taħt kappell mibrum takkuna tnaqqax il-madum, dawru għajnejkom law, għaxxeni sbiħ bħal daw, mhux ta' min tevitaw. Pupi tal-vetrini l-udjenza ifriżat. Ġejt biex tħaddi naqra ħin u tinsa il-passat. Imma xbin se nafżak li issa dak kollu li ġej l-isterli nis se jirrabjawkom u jinkwetawkom ma xorta se nilqawkom fit-teatru tal-Miskin. Kif sibtu ruħkom mistednin għal teatru tal-Miskin, għal-palk mamul binjam miksur, għal-melodiji b'ton minur, nidħol xari buċi bis-sejt u ismal dak li għandi xinejt, oħroġ mit-tiegħi jew fuq il-bejt biex tara it-teatru tal-Miskin. Il-buffi lesti. In-nies iħarsu madwarhom skantati. Il-villaġġ huwa żgħir u l-pjazza tidher minn kull bejt tieqa u purtella. Tkaken u tpinġija u daqniet bokli tad-deb, żraben bil-ponta fwieħa li teċitak, zeba mċabsa mal-wiċċ, ħalfern ħares lejn il-buffi u jipprova jifhem. Studjaw u provaw biex jifhmu x'qed jaraw. Skantaw u tkażaw bli qatt ma toleraw. Parrokki smieħu tpinġiet, min dublet u min bqalsit, xejn li qatt ma raw, li ma setgħux jiġġustifikaw, li ma setgħux jipproċessaw. Lit-teatru tal-Miskin. Sinjuri, forsi badnikom mifxula u forsi mħawdin. Il-buffi waslu f'ħalfern. Tibżaw xejn. Għax kull ma se nurukom diġà rajtuh. Dak kollu li se ngħidulkom diġà tafuh. U jekk vera tagħmlu moħħkom hemm dak li se nurukom forsi tarfuh. Il-buffi m'għandhom xejn li fsejjer li ġa smajtu, minn kodba li ġa qrajtu u vizzi li issa drajtu, imma xorta ġejtu mixtieqin fit-toroq tojo imdammin, preparati u ħerqanin għat-teatru tal-Miskin. Ħaġa waħda nwissukom, tittamawx li l-affarijiet se jimmansaw u jitranġaw, tittamawx li kollox se jaqleb għall-aħjar. Għax fit-teatru tal-Miskin it-tama kollha ħela ta' ħin. Tagħlix ħin fix-xewqat sbieħ għax il-miskin mhux ir-rebbieħ u tista' taħli l-ħin tittama għax il-miskin se jibqa' flama taħt xi rħama fil-qiegħ. Tfajla żgħira tibda tektek il-papoġġ tas-sodda li libsa. Raġel brasu tistrieħ fuq idejh ma jistax iwaqqaf ġismu, joqmos ma' kull daqqa tat-tambur. U hemm fuq mara xwejħa tibda tabtab subajja l-imkemxin. Ħalfern lest għat-teatru tal-Miskin. Għax fit-teatru tal-Miskin il-kxaxen kollha miftuħin, id-dejn li għandek se jitrat. Mill-buffi mhu se jaħrab wiċċ. Tas il-porċellana frin. Għax fit-teatru tal-Miskin Kostumi strambi u imqarbin. il-mużollottilhom Xar ta' kappelli brum ta' kuna. kummedji kbar li ġan twerew. L-istejjer tagħhom intefsew. Imma l-arlox ma jreġġax lura, l-ignoranza m'għandix kura, sibijietek bla ċensura. Jgħidu tfal u jgħidu xjuħ, l-aħħar wasal